Minkejja l-għoluq tal-iskejjel għal btajjel tas-sajf, ix-xogħol fihom xorta jibqa' dej fosthom ta' manutenzjoni, tisbieħ u modernizzar. Dan ix-xogħol qed isir fil-parti l-kbira tal-iskejjel huwa partikolari għal bżonnijiet ta' kull skola. Ix-xogħol ivarja minn tikħil li tibjid u twaħħil ta' madum, tibdil ta' suffetti u tisbieħ ta' uffiċċji u klassijiet, sa installazzjonijiet ta' faċilitajiet sanitarji ġodda u tibdil ta' membranes u aperturi. Dan jikkumplimenta xogħol ieħor li għaddej f'dik li hija infrastruttura edukattiva ta' tkabbir ta' skejjel u skejjel ġodda b'investiment separat fulidna li jlaħħaq il-1,000,000 €. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima żar uħud minn dawn ix-xogħlijiet u ringrazzja lil dawk kollha involuti fil-proċess biex it-tfal ikollhom l-aqwa ambjent fl-istituzzjonijiet edukattivi madwar pajjiżna u tkellem dwar il-bżonn li kull sajf isiru dawn ix-xogħlijiet. Sabiex propju meta l-istudenti jitlu għal dak li huwa l-bidu tas-sena akademika jsibu ambjent li huwa sabiħ ambjent illi jilqagħhom. Tajb qed isemmi wkoll li minn barra dan ix-xogħol ta' manutenzjoni ġenerali f'diversi skejjel madwar il-pajjiż kollu għandek ukoll ix-xogħol straordinarju f'dak għandu x'jaqsam bħala bini ta' skejjel u estensjonijiet ta' skejjel oħra. U allura minn qalbi rid nirringrazzja l-ħaddiema kollha illi jaħdmu mingħajr ħafna ta' trombi jaħdmu bla qiegħda sabiex propju jagħtu l-aqwa ambjent possibbli l-istudenti tagħna.